Il-kap tas-Segretarjat tal-Ministeru tal-Internu s-Sigurtà Nazzjonali ċaħat li huwa kellu kuntatt ma' Charles Attard magħruf bħala Zambi. Qal ukoll li kienet Daryl Luke Borge, iż-żagħżugħ li ftit tal-jimilu kien arrestat intortament wara żball minn membri tal-Korp tal-Pulizija illi marret il-Ministeru ma' Attard sabiex ikellmu lill-Ministru. Is-sibt id-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi ipprova jagħti x'jifhem illi Silvio Xerri ikkuntattja lil Borge sabiex jagħmel xi tip ta' influwenza fuqu. Jason Azzopardi allega li Silvio Xerri bat terza persuna biex tfittex u tkellem lil Daryl Luke Borge. Skont Azzopardi din it-terza persuna hija Charles Attard, magħruf bħala iż-Zambi, ħaġa li ġiet miċħuda minn Silvio Xerri. Nifhem li l-Onorevoli Jason Azzopardi imur jagħmel press conference għax il-ħeġġa twasslek biex tagħmel press conference malaj, però kienu kun tajjeb ħafna anke l-integrità tiegħu li kieku ċekkja l-fatti sewwa. Il-fatti huma li jiena dan is-Sinjur Attard li Zambi ma nafux qatt ma kellimtu qabel, ma kont naf xejn dwaru, is-sinjura u t-tifel tagħha ġew il-Ministeru ġew saqsu prinċipalment l-ewwel għall-Ministru imma mbagħad sabu lili, qalu li fatti ġodda, fatti li xukjawni u allura ħassejt immedjatament li għandi ngħaddi dan il-każ illi l-Police Board illi kien se jiltaqa' għada. Jien għamiltilhom appuntament tal-għada u għarraft mill-ewwel lill-imħallef fl-eks imħallef Franco De Pasquale li hu aċċetta mill-ewwel li jitkellem magħhom. Jason Azzopardi għażel li jagħmel konferenza tal-aħbarijiet mimlija allegazzjonijiet waqt li għaddejja inkjesta indipendenti immexxija mill-eks imħallef Franco De Pasquale dwar identità żbaljata li waslet għall-arrest ta' Daryl Luke Borge. Waqt li Azzopardi għamel dawn l-allegazzjonijiet huwa ma kienx f'pożizzjoni li jissostanzjahom. Jiena rrid nagħmilha ċara, jiena la tkellimt jew kellmuni la lhom la Sur Borge u ebda wieħed il-persuni l-oħra li semmejt. L-allegazzjonijiet li għamel Jason Azzopardi illi Silvio Xerri bat lil Charles Attard sabiex ifittex u jkellem lil Daryl Luke Borge sfumaw fix-xejn wara kummenti li tat żagħżugħ. Borge ma' Sunday Times ikkonfermat li Charles Attard huwa persuna qrib ħafna tal-familja tagħha u kienet li akkumpanjat lil bina u lil Charles Attard il-Ministeru. Fis-stqarrija l-Gvern ikkonferma li kien Daryl Luke Borge li avviċina lil Ministeru tal-Intern u Sigurtà Nazzjonali li kien fid-dover illi jiltaqa' mal-vittma. Matul din il-laqa il-vittma qal numru ta' fatti ġodda u ġie mħeġġeġ biex dawn l-affarijiet jgħidhom billi jixed quddiem l-inkjesta indipendenti. Il-Gvern qal li għandu kull fiduċja li l-eks imħallef De Pasquale qed jisma' x-xhieda kollha li qed jitresqu qudiemu. Wieħed jittama li fi żmien li ġej il-konklużjonijiet ta' din l-inkjesta titfa' aktar dawl fuq il-każ u anke dwar il-mottivi li waslu lil Jason Azzopardi jagħmel l-istqarrija illi jagħmel temmet tgħid l-istqarrija tal-Gvern.